Hawn kjuwi twal u n-nies ġew minn kull naħa tad-dinja, hekk spjega l-Kanċillier tad-Djoċesi ta' Għawdex Father Edi Żammit f'kumment ma' News mill-Vatikan dwar l-eluf ta' nies li żaru l-Vatikan fl-aħħar jiem. Huwa rrakkonta magħna kif hu sellem lill-Papa Franġisku il-ħamis filgħaxija u tkellem dwar l-esperjenza tiegħu. Il-bieraħ aħna tħanna bil-lejl fl-11 kienet baqa' kjuż kbar Vjale Angelico, Via Ottaviano, minn kull naħa u ġew minn kull parti tad-dinja. Jien naħseb barra li jagħtu qima lil fdalijiet ta' personaġġi importanti, ġew hawnhekk biex jirraffermaw ukoll id-deċiżjoni li jibqgħu jgħixu l-messaġġ tiegħu. Father Edi Żammit li kien ukoll l-assistent personali tal-lum Kardinal Mario Grech għalla ħafna qed jiddiskutu kif fil-Vatikan fl-aħħar jiem hemm eluf ta' nies ta' kull età. Din jieħdu wkoll jaċċettaw il-messaġġ li jipprova jwassal il-messaġġ ta' inklużjoni fil-Knisja, il-messaġġ ta' sempliċità, il-messaġġ ta' l-imħabba. U naħseb li l-Knisja fost l-istituzzjonijiet kollha tad-dinja għadha ħafna konvinċenti dwar dan. Jiġifieri għadha titwemmen ħafna u għadha tiġi aċċettata bħala messaġġiera ta' Ġesu.